F'dawn l-aħħar xhur kif inhu dritt tagħha, l-Oppożizzjoni ppreżentat mozzjonijiet biex ikunu diskussa mill-Parlament. Fost l-oħrajn waħda dwar il-qasam tal-Ġustizzja u l-Intern u oħra dwar ir-rappreżentant permanenti ta' Malta l-Unjoni Ewropea, Richard Kakija Karwana. Mozzjonijiet li id-dati ta' meta se jibdew jiġu diskussa ġew stabbiliti bis-sissa wara pressjoni kbira mill-Oppożizzjoni. Bil-mozzjoni dwar il-Ġustizzja u l-Intern titħalla fuq l-iskaffa għal iktar minn 5 xhur sħaħ. Dikjarazzjonijiet li għamel dalodu fir-Rabat ikkonfermaw l-iskumdità tal-Prim Ministru Lawrence Gunzi quddiem dawn il-mozzjonijiet. Issa l-Oppożizzjoni donna moħħa biex toqgħod tippreżenta l-mozzjonijiet fil-Parlament. Fl-attività intervjenew ukoll numru ta' attivisti nazzjonalisti, fosthom Richard Muscat, l-eks segretarju parlamentari nazzjonalista, illi tkellem dwar l-eluq ta' wħud mill-ferat tal-HSBC u tħassib tal-ħaddiema dwar il-futur tagħhom. Richard Muscat talab lill-Prim Ministru għar-reazzjoni tiegħu dwar dan. Meta tkellimt ma' xi wħud mill-impjegati ħbieb tiegħi f'dan il-bank u rew tħassib. Attivisti oħra ġustifika żamma tal-pazjenti fil-kurituri tal-Isptar Mater Dei. Illum forsi qegħdin jgħidulna qegħdin inżommu lin-nies fil-kurituri. Jista' jkun, iva jista' jkun, mhumiex ħaġa sabiħa, però il-kurituri tal-Mater Dei ma naħsibx li huma l-kurituri bħal tad-dar tiegħi jien, ishom sala. Fit-tweġiba tiegħu Lawrence Gunzi tkellem dwar il-bajjiet iżda mkien ma semma l-ħaddiema tal-HSBC u lanqas is-sitwazzjoni fl-Isptar Mater Dei.